Ix-xogħlijiet brabta mat-tieni interconnector bejn Malta u Sqallija jinsabu fi stadju avvanzat. Il-parti marittima tal-proġett għaddejja f'żewġ pajjiżi. Bil-produzzjoni tal-fiber optic fil-faċilità ta' Nexans Fron in-Norveġja u l-manifattura tal-kejbil ta' voltaġġ f'Charleston, South Carolina, l-Istati Uniti. Il-produzzjoni tal-fiber optic diet wara l-iffirmar tal-kuntratt bejn il-Gvern Malti u Nexans, li hija kumpanija internazzjonali speċjalizzata fl-interconnectors u l-cables taħt l-ilma. Sissa madwar nofs il-104 km ta' fiber optic diġà ġew prodotti, ittestjati u mibgħuta lejn Charleston, fejn ser issir il-manifattura u l-ittestjar finali tal-interconnector. Il-proġett ta' 300 miljun euro firmat f'April u klassifikat bħala operazzjoni ta' importanza strateġika għal programm ERDF 2021-2027 tal-Unjoni Ewropea. L-ERDF se jikkontribwixxi 165 miljun euro, aktar minn nofs l-investiment totali fil-waqt li jtenni l-importanza tiegħu għall-enerġija u żvilupp sostenibbli. Meta jitlesta l-kejbil ta' 245 kV se jirdoppja l-konnettività ta' Malta mal-grid Ewropew tal-elettriku. Ta' mhux biss isaħħaħ is-sigurtà tal-provvista iżda jippermetti aktar investiment fl-enerġija rinnovabbli billi jgħin fl-immaniġjar ta' sorsi bħarriħ fuq il-baħar u tax-xemx. Mill-lat ambjentali, il-proġett stmat li naqqas 13.5 miljun tunnellata ta' emissjonijiet ta' CO2 u għandu valur strateġiku għad-dekarbonizzazzjoni fit-tul ta' Malta.